Iċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea, inklużi dawk Maltin, issa jistgħu iċemplu u jibagħtu messaġġi lejn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea b'rati fissi u mraħsa. Dan bħala parti mir-regolamenti dwar il-komunikazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Ma dawn fi żmien li ġej se jnaqdu l-Iżlanda, Liechtenstein u Norveġja ma li dawn ikunu inkorporati fil-ftehim taż-Żona Ekonomika Ewropea. B'hekk il-massimu ta' rati esklus taxxi tal-operatur huma hekk: telefonati mill-linji diretti b'rata ta' 19 ċenteżmu kull minuta, telefonati li jsiru minn ċellulari b'rata ta' 19 ċenteżmu kull minuta, SMS b'rata ta' 6 ċenteżmi għal kull SMS. Dwar dan il-Membru Parlamentari Ewropew Marlene Mizzi li nnegozjat iż-żewġ leġiżlazzjonijiet dwar it-tneħħija tat-tariffi u l-introduzzjoni ta' telefonati internazzjonali orħos fl-Ewropa qalet li l-15 ta' Mejju 2019 huwa jum importanti u rebħa kbira għall konsumaturi Ewropej. L-MEP Marlene Mizzi spjegat kif dawn il-prezzijiet ġodda daħlu blan li jkunu meluba id-diskrepanzi kbar fil-prezz li jeżistu bejn l-Istati membri. Tenniet lil konsumaturi li ċemplu minn pajjiżhom għal pajjiż ieħor Ewropew issa mhux se jibqgħu jinkwetaw bil-kontijiet eżorbitanti u l-prezzijiet għoljin meta jċemplu lil qraba u l-ħbieb f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Fi stqarrija, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri irringrazzja lill-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni li ħadmet mill-qrib ma' awtoritajiet oħra fit-tfassil ta' regolamenti l-ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.